Aħbarijiet tajba, kliem li jużaw kelliema mistednin tal-Assoċjazzjoni Maltija Lukandi u Ristoranti l-MHRA li analizzaw is-settur turistiku fl-ewwel kwart ta' din is-sena. David Bonnet mill-kumpanija Deloitte innota l-bidla radikali li seħħet din is-sena fix-xhur tax-xitwa li s-soltu jkunu kajmani. L-ammont ta' turisti li waslu Malta baqa' jiżdied fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena u s-servizz li jingħata fil-lukandi baqa' jitjieb. Meta tqabbel l-ewwel 3 xhur ta' din is-sena ma' dawk tas-sena ta' qabel toħroġ żieda ta' kważi 8% fit-turisti li waslu Malta u żieda ta' kważi 6% fl-ilieli li turisti qattaw Malta. L-okkupanza f'lukandi ta' 5 stilel żdiedet b'16% u f'lukandi ta' 4 stilel żdiedet b'18%. Kien hemm tnaqqis marġinali ta' 0.3% fl-okkupanza f'lukandi ta' 3 stilel. Il-ġejjieni huwa ħaġa li rridu niggarantixxu aħna stess, sar il-President tal-MHRA Tony Zara, filwaqt li enfasizza numru ta' sfidi li affaċċja is-settur minkejja riżultati pożittivi. Fosthom l-ammont ta' turisti li qed jażlu li jmorru ġo akkomodazzjonijiet privati minflok f'lukandi. Hemm numru ta' miżuri li qed jittieħdu sabiex il-prodott turistiku dejjem jitjieb. Mario Paċ, lettur fl-Università ta' Malta, ħabbar li minn Settembru fl-ITS se jibdew jingħataw 25 siegħa ta' tagħlim ta' lingwa barranija minflok 12 kif qed isir bħalissa. Konrad Pule fisem il-Malta Public Transport qal li sa dan is-sajf se jkunu ġew introdotti 142 karozza tal-linja ġdida li l-kwali jesaw 60 persuna u li se jiffaċilitaw li vjaġġar ta' kulħadd, inkluż dawk li jżuru pajjiżna. L-aktar swieq sinifikanti għal Malta jibqgħu ir-Renju Unit u l-Italja, iżda kienet innotata żieda wkoll fis-swieq li mhumiex tradizzjonali bħall-Istati Uniti tal-Amerika.